Allura aħna li rridu l-kurċifiss jibqa' hemmhekk. Qegħdin nersqu lejh ħaj fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Qegħdin nisimgħu l-Qudies. Qegħdin nattendu l-Qudies b'entużjażmu blaqa ferriħija ma' Kristu li huwa ħaj u li tiddaħħalna fil-missiru tal-passjoni, il-mewt, il-qawmen tiegħu. Ejjew ma nkunux insara ħanitek eroiċi folozz li nidru ta' eroja xiridu l-kurċifiss imwaħħal fil-pubbliku imma ħajjitna hija l-bogħod minnu. Jista' jkun li aħna nsara bħall-apostli qabel Pentekoste li qudiem id-batija aħna qed naħarbu, qudiem is-salib ta' Ġesu aħna naħarbu, irridu nsalbuh, irridu hemm imma aħna maħniex hemm miegħu. Irridu lilu hemmhekk jidher mislub imma aħna ma rridux nidhru mislubin. U din hija punt ieħor wara l-Ewkaristija li rridu nistaqsu. Aħna lesti nkunu xhieda ta' Ġesu fi żminijietna sal-punt li jsalbuna. Mhux isalbuna fuq salib sal-punt li jgħadduk biżmien. Sal-punt li ħaqek promotion u għax inti bniedem ġust ma jtuwilekx u inti tkun lest tibqa' fuq dak is-salib u tkun xut ta' Ġesu minn fuq dak is-salib tal-ħajja tiegħek. Sal-punt li sħabek jirridikolawk għax inti tmur qudies il-ħadd. Li sħabek jirridikolawk għaliex inti bqajt fidil lejn żewġek anke waqt li hu taqlibilek u ma tlamamux taqlibilu inti. Sħabek jirridikolawk għaliex inti ħfirt il-martek li żewġek li qalbu ilek. Allura s-salib iva inti qed iġġorru, inti tissir ġbija ħajja ta' Ġesu mislub. Inti tkun xut tal-mislub li tissallab miegħu biex turi l-verità ta' Ġesu għax temmen fih u tagħmel dak li jidilna hu. Mela s-salib eżistijaj mhux biss fuq il-ħitan rridu nħalluh imma fuq ġisimna. F'idejna, f'moħħna, f'għajnejna, f'wudnejna, f'fomna, f'qalbna. Meta jkollna bżonn nerfu s-salib fil-ħajja tagħna. X'jiswa li rridu s-salib mal-ħitan, però ma rridux nerfgħu fuq spallejna. Hemm bżonn eżistej nieħlu daħla fina nfusna. Illi biża' tiegħi l-inkwitt tiegħi huwa li f'dan iż-żmien nagħmlu ħafna diskors vojt. Noħduha kontra min irid ineħħi s-salib, però ma nafux għaliex irridu nħallu s-salib. Inħalluh b'reazzjoni, nagħmlu affarijiet biex nirreaġixxu. Imma mhux għax verament aħna nsara konvinti. Jew jekk aħna konvinti li minn Ġesu għad ikun espost fil-pubbliku xbija tiegħu, maħniex konvinti li tkun espost f'ħajti. Li ħajti mo speċjal fil-momenti jibsa ma tibżax tirrifletti li Kristu msallab. U ħdej Ġesu mislub eżistija dejjem Omna Marija. Il-Madonna hija omna li hija qiegħed wassalna biex nifhmu, nikkontemplaw u naċċettaw fil-verità il-Ġesu mislub fil-ħajja tagħna. Ejjew nduru leha. Hi li batit miegħu fuq is-salib. Hi kienet wifqa ħdejh kif jgħidilna San Ġwan. Tibqa' magħna wkoll ħdejn is-salib tal-ħajja tagħna. Però aħna jew minn qalbna.